F'edizzjoni speċjali tal-Gazzetta Gozo Today ġie ppubblikat stħarriġ tal-opinjoni pubblika li sar fost l-Awċin li minnu riżulta li l-akbar tħassib tagħhom huma l-impjiegi. Dan fi żmien meta l-Prim Ministru Lorenz Gonzi għaddej b'kampanja sistematika dwar is-suppost 20,000 impjieg illi nħolqu fl-aħħar 4 snin. It-tieni l-akbar tħassib tal-Awċin huwa l-istat tat-toroq fi żmien meta għal dawn l-aħħar xhur kienu qed jiffaċċjaw inkonvenjent kbir minħabba d-dewmien eżaġerat fuq proġetti kemm f'Għawdex kif ukoll fin-naħa ta' fuq ta' Malta. Kwistjonijiet oħra ta' tħassib għall-Awċin huwa l-parkeġġ, is-saħħa, l-ambjent, l-ekonomija u l-Gozo Channel. Mitluba jagħtu ġudizzju dwar l-istat tal-ekonomija Awċija, 36% qalu li sejra ħażin, 37% mhux ħażin u 21% biss qalu li sejra tajjeb. L-istħarriġ tal-opinjoni pubblika li sar mill-Media Today tratta wkoll fost oħrajn l-opinjoni tal-Awċin dwar l-IVF u żwieġ bejn koppji tal-istess sess. Il-maġġoranza assoluta tal-Awċin, 73% b'kollox, jaqblu li l-Istat għandu joffri l-IVF fl-isptarijiet pubbliċi. Mistoqsija jekk jaqblux li koppji tal-istess sess jiżżewġu, 51% tal-Awċin wiġbu le. Madankollu l-Awċin favur żwieġ bejn koppji tal-istess sess żdiedu minn 9.4% fl-2007 għal 37.4% dis-sena. Il-maġġoranza assoluta tal-Awċin, 53% b'kollox, jemmnu li f'Għawdex għandu jkun hemm anqas żvilupp.